Mitchell Buħaġġar ta' 32 sena mill-Mellieħa nżamm arrestat wara li tressa l-qorti fuq akkużi relatati ma' pussess ta' droga. Il-prosekuzzjoni spjegat li meta daħlet fir-residenza tal-akkużat, il-pulizija sabet droga allegatament kokaina u kannabis li ma kinux għal użu personali tiegħu. Fil-vettura tal-imputat allegatament instabet aktar droga u oġġetti li ntużaw għal beħ ta' sustanzi. L-akkużat wieġeb mhux ħatu id-divisa talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti żammet li l-imputat arrestat wara li kkunsidrat il-gravità tal-każ u l-kondotta kulurita tal-imputat. Michelle Wilson ta' 51 sena żammet arrestata wara li tresqet il-qorti akkużata fost l-oħrajn li kkaġunat ġrieħi gravi fuq wiċċ mara oħra. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif il-każ ġara l-bieraħ fil-pjazza tal-Isptar Salluqa. L-ispettur spjega kif il-pulizija ġiet infurmata li kien hemm kommozzjoni f'dawn l-inħawi u meta marru sabu li l-akkużata boġġett qiebes sfida u mara oħra ferita fuq wiċċha. L-arma kienet kalzetta li fiha kellha żewġ fliexken tal-fwieħa. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega li 3 ilu kien hemm disgwid bejn l-akkużata, il-vittma u l-arus tagħha għax dan tal-aħħar ma rridx jagħti sigarett lil Wilson. Qal li biex tpattilhom l-imputata allegatament użat din l-arma. L-akkużata wieġbet mhux ħatja. Mara mis-Serbja nħelset mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li tresqet il-qorti akkużata b'ser sempliċi minn ħanut tal-ħwejjeġ. Il-prosekuzzjoni qalet kif l-akkużata li ammettiet għal dan ir-rejat inqabdet mill-ħaddiema tal-istabbiliment u kkonfermaw dan il-kameras tas-sigurtà. L-avukat tal-għajnuna legali talab biex isir rapport ta' qabel is-sentenza qabel tingħata s-sentenza finali.